Matul ix-xahar ta' Wissu għaddew mill-Mitjar Malti aktar minn 407,000 passiġġier, jiġifieri kważi nofs it-traffiku reġistrat fl-istess xahar tas-sena ta' qabel il-pandemija. Ir-riżultat tat-traffiku ta' Wissu kien influwenzat mill-prestazzjoni b'saħħitha ta' ċertu swieq bħal Franza u l-Polonja. Aktar minn 80% ta' seats fuq l-ajruplani kienu mimlijin tul ix-xahar li għadda. Fil-fatt, kull titjira ġarret medja ta' 111 passiġġier, li jfisser 44 passiġġier biss inqas mill-istess xahar ta' qabel kien hawn pandemija, meta t-turiżmu kien fl-aqwa tiegħu. Ix-xahar li għadda l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ra li suq Ingliż jirkupra pass aktar maġġel minn dak previst. Fil-fatt, ir-Renju Unit irreġistra kważi 100,000 moviment tal-passiġġieri u qabeż lill-Italja biex ikklassifika fl-ewwel post bħala l-aqwa suq tal-ajruport wara nuqqas ta' sena u 4 xhur. Fis-stqarrija l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qal li qed jaħdem qatih mal-linji tal-ajru sħab tiegħu biex jiffinalizza skeda ta' titjiriet għall-istaġun li jmiss.